Insellmilkom. Illum l-10 ta' Frar nilqakom għal quddiesa pontifikali f'jum il-festa tal-Apostlu Missierna San Pawl mill-Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra il-kapitlu tal-Kolleġjata ta' San Pawl tal-Belt.
Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Aħna niċċelebraw il-festa patronali tagħna n-nawfraġju tal-Apostlu Missierna San Pawl. Ejju nitolbu li aħna jkollna l-esperjenza tal-maħfra, tal-grazzja li hu iltaqa' magħha fit-triq ta' Damasku li bidlitlu ħajtu li mlietu bil-ferħ u bit-tama. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt miljieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla fil-providenza tiegħek tal-aġeb intoġbok lill-Apostlu missierna San Pawl. Jara l-arqa biex jiġi fostna u jxandrinna l-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem nroddu ħajr għat-ħabbrik u l-imħabba li hu magħna u li nżommu sħiħ u bla mittifes it-tagħlim li hu tagħna bil-kelma u bl-eżempju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Erf. O missier, bil-providenza tiegħek inti tmexxi l-bniedem għax int tajtu triq fil-baħar u mogħdija żgura fuq il-ħalel. Intu rejt li tista' tħarsu minn kull tiġrif, hekk li wkoll li mhux tas-sena jista' jbaħħar. Int ma tridx li l-opri tal-erf tiegħek jisfgħu fix-xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq daqsxejn tal-aqxa, jaqsmu l-imwieġ fuq dajsa u jaslu fil-port bis-sliem. Għax tassew sa mill-bidu ta' żmien meta ġganti kburin kienu qegħdin jinqerdu, it-tama tad-dinja sabet il-ken fuq dajsa u mmexxija minn idek ħallit lid-dinja iż-żerriegħa ta' nisel ġdid. Imbirka l-ewda li biha jsir is-sewwa. Il-kelma tal-mulej. ħajroddu ħajr lil-mulej għal-tjubitu, għall-ġubiet tiegħu mal-bnedmin. U joffrulu sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu baħana ferri. Dawk li baħru fuq l-ċfna, li jinnegozjaw fuq l-ibra bla tarf. Raw l-opri tal-mulej u l-ġubiet tiegħu fih il-baħar. U ordnaw qajjem rifnu li anqalim wiċċi il-baħar. Olew sa smewwiet niżlu saqih il-baħar, qalbhom bdiet ferfer bil-biża'.
ixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lil mulej flem tagħhom u midwejja tagħhom ħelisom. Bidel ir-rif f'ziffa u sikket mewġ il-bahar u ma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li jixtaqu. Ħajroddu ħajl il-mulej għal tjubitu għall ġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Il-Maltin ġabu ruħhom magħna beħlewwa li ma bħala. Qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien bġirja waħda għaddejna taħt ir-rieħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżaw li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ ġorna miegħu. L-għada t-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew għadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tarmir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kinitx ħafifa. Hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Imma issa nwissikom biex tagħmlu l-qalb għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu. Il-ġifen biss jintilef. Għax dan lejder li anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u li lilu nqim u qalli: tibżax Pawlu. Jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li dawk kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb. Jien nemmen falla li hekk isir sewwa sew kif ħabbarli. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuqajn lawn u lem fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem. Reġgħu skandaljaw u sabu 15. U ma beżaw li ximkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajs għall-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad
is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għal-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: issa ġajilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, ratt il-ħajr lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu, bdew iħeffu l-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. X'ħin imbagħad sebaħ, l-art ma għarfuhiex. Lemħu biżbajja biex tajta fiha u qatawha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmun. Imbagħad tellaw il-qala żgħir ta' quddiem għar-rieħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħħlu l-ġifen fuqha. Il-pruwa baqgħet imwaħħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed. Imma l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati riedu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn. Iżda ċ-ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħalliex il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jowmu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt, min fuq twavel u min fuq bċejjeċ imkissra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġiebu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bard. Mela Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefaħħhom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet ma Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma jidu, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: dan ir-raġel żgur xi qattil, għax għad li ħelisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha u żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu nserta mixħud, marid bid-deni u d-diżenterija. Pawlu daħal ħdejh. Għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu, qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-mulej.
mill-Vanġelu Mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11 morru fid-dinja kollha x'għandru l-bxara tajba l-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu l dawk li jemmnu. F'ismi ikeċċu x-xjagħtin, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srieb b'idejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella s-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Nifirħu fit-tama hija kelma tal-Apostlu missierna lir-Rumani li l-Pawlini Eżis għażlu għal din is-sena u kienet għażla tas-sew xierqa. Qegħdin niċċelebraw il-ġublew tas-sena 2025 li l-Dusija tiegħu l-Papa Franġisku xtaq li jkun iddedikat lit-tama. U qegħdin hawnhekk illum fl-10 ta' Frar din is-sena ġubilari f'din il-Knisja ġubilari. Illum min idejn il-Knisja nilqgħu il-grazzja tal-indulġenza plenarja tal-ħelsien mit-tpattija kollha ta' dnubietna. U nifirħu fit-tama. Imma xi tfisser din il-kelma li l-Apostlu missierna jikteb lir-Rumani fil-vers 12 tal-kapitlu 12. Minu Pawlu li qed jikteb din il-kelma lin-nies ta' Ruma? Kif iltqajna miegħu? Qegħdin hawn illum biex nirringrazzjaw il-Alla tal-miġġa tiegħu fostna f'nawfraġġju drammatiku, f'sitwazzjoni drammatiċi li laqgħuna ma' ħabsi imxarra pasra u kellu xorti li jiltaqa' magħna. Nies ta' qalb twajba li lqajna lilu u l-passiġġieri kollha tal-bastiment 275 oħra u mal-protostana li kellu l-awtorità ċivili u rejna xi tfisser umanità, xi tfisser qalb li ma tħares lejn il-kundizzjoni tal-bniedem imma lejn il-bżonn tiegħu. U din it-turija ta' rispett lejn l-umanità aħna minnija qabel iltqajna ma' Kristu. Jalla wara 2000 sena li iltqajna ma' Pawlu ma' Kristu ma nitilfux id-diċenza oriġinali tal-ewwel abitanti ta' din il-gżira. Fil-vjaġġ lejn Malta hemm espressjoni li smajnija llum fil-qari minn l-Atti tal-Apostli li ħallilna San Luqa. Kien minnhom fit-tempesta Luqa jikteb tajna kull tama li nsalvaw. U hemmhekk jintervjeni Pawlu u jgħidilhom tibżgħux għax anġlu ta' dak Alla li lilu nqim u li tiegħu jien għamilli kuraġġ
U Pawlu jagħmel kuraġġ ukoll lil sħabu. Da Pawlu li bħala ludi tgħallem jittama falla wieħed. Friġlejn Gamaliel, Ġerusalem, fejn mar minn Tarsu fejn trabba, illum fit-Turkija, mar Ġerusalem biex ikun qrib l-iskejjel tal-liġi. U bħala persważjoni ludija kien Farizej jekk jgħid. Kien akkanit għal-liġi tal-laħaj. Min jaf kemm il-darba ara, xtar u talab fuq il-kliem tal-profeta Ġeremija. It-tama ta' Iżrael int mulej. Kull min jabbandonak jitħawad. Dawk li jitbedu minnu fit-trab jinkidbu, għax telqu l-mulej lajn tal-ilma ġieri. L-aħwa jiena dil-mistoqsija nagħmilha lil Malta llum, lil kull wieħed waħda minna. Fil-laqgħa tagħna ma' Pawlu iltqajna ma' bniedem li ma kellux it-tama tal-pagani. It-tama tal-pagani kienet li xi darba jiġri xi ħaġa li tiffavorini bħal min jaqta' biljett tal-lotterija u jittama li jirbaħ. Mhux dik it-tama ta' Pawlu. It-tama ta' Pawlu li jsemmi wkoll il-profeta Ġeremija hija dik li għandha fidi, persważjoni li Alla iżomm kelmtu, li Alla ta' min ħobbu, li Alla ta' min jemmen fih. Ma min jabbandunah il-Alla? Ikun jitlaq u jabbanduna lajn tal-ilma ġieri. Aħna se nagħmlu jiena u inti l-aħwa. Aħna niltqajna mal-mulej għax laqqana miegħu Pawlu. X'se nagħmlu bħajjitna? Bil-kultura tagħna. Pajjiżna. Għax il-ħżiena jitqaċtu l-barra, jgħid is-Salm 37. Min jittama fil-mulej jikseb l-art. Ħanajdu l-kelma art hawnhekk hija l-progress, il-benesseri min jittama fil-mulej. Għax il-mulej mhuwiex għadu tal-libertà tiegħek, tal-progress veru, tad-dinjità tiegħek. Il-mulej jekk tittama fih huwa l-garanzija tad-dinjità tiegħek, tal-progress veru tiegħek, tal-ġid veru tiegħek. Ara fil-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidil li żomm għal elf nisel il-pattu tiba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li ħarsu il-kmandamenti tiegħu. Dan huwa l-pedament tat-tama ta' Pawlu l-Apostlu missierna u permezz tiegħu għandu jkun ta' kull wieħed waħda minna. Fil-Vanġelu l-kelma tama tissemma darba biss. Mattew meta jħares lejn il-vokazzjoni ta' Ġesu ta' Nażaret li jkun dawl għal-ġnus juża din l-espressjoni sabiħa li tottalina wkoll. Aħna niċċelebraw il-laqgħa tagħna ma' Pawlu, l-Apostli ta' Ġesu. Fih jittamaw il-ġnus kollha. Fih jittamaw il-ġnus kollha. Imma l-Apostlu missierna huwa dak li jiżviluppa fl-ittri tiegħu it-teoloġija kollha tat-tama. Jekk aħna qegħdin niddedikaw din is-sena tal-grazzja lit-tama, għandna dejn kbir mat-tagħlim tal-Apostlu missierna. Hekk jippreżenta ruħu fl-ewwel ittra lil Timotju.
Pawlu, apostlu ta' Kristu Ġesu, bordni ta' Alla is-Salvatur tagħna. U ta' Kristu Ġesu it-tama tagħna. Ta' Kristu Ġesu it-tama tagħna. Mela meta eżis Pawlini, meta intom għażiltu dik il-frażi sabiħa mill-ittra ta' Pawlu li Rumani 12 nifirħu bit-tama. Qed ngħidu nifirħu f'Ġesu, mhux fina nfusna, mhux kemm aħna bravi. Meta inti ta' nisrani qiegħed tifraħ bit-tama, qed tifraħ b'Ġesu it-tama tagħna. Permezz tiegħu jgħid li Rumani għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja, għal ħniena, għall-imħabba ta' Alla. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. Mela t-tama fl-Apostlu missierna San Pawl hija l-ewwel nett direzzjoni li tagħti lil ħajtek. Jekk inti għażilt lil Alla li ngħatajt id-don fil-mamudija tat-tama fih. Għaliex mal-mamudija aħna ninataw dawn id-doni spiritwali, il-fidi, it-tama u l-imħabba. Imma din it-tama trid issir stil ta' ħajja. Din it-tama twaslek għal ħajja ta' dejjem. Min jittama f'Ġesu ikollu toma tajba fil-ħajja. Il-pedament huwa l-fidi. Il-mod konkret kif tgħixha hija l-imħabba. Imma t-tama hija la tatik direzzjoni, hija ankra u boxla. Ankra u boxla. Biex nużaw it-termini tant approprijati din il-festa tal-lum, festa nautika ta' nawfraġġju, imma wkoll ta' ħelsien. Aħna salvi bit-tama. Espressjoni sabiħa li juża wkoll il-Papa Benedittu XVI, meta tagħna riflessjoni straordinarjament sabiħa u profonda fuq it-tama. Spe salvi. Aħna salvi bit-tama. Hija wkoll silta mill-ittra ta' Pawlu l-Apostlu missierna li Rumani. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama, nkunu wasalna. Ma nibżon mappa, ma nibżon direzzjoni, wasalna. L-ebs tal-lum jgħidulek arrived at destination. Għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjeġ li ġa jkun ra. Imma aħna għandna bżonna din it-tama għaliex għadna ma wasalniex, aħna pellegrini. Għalhekk il-Papa Franġisku bħala motto ta' din is-sena għażel pellegrini tat-tama. Aħna fil-mixja tagħna tal-ħajja l-aħwa għandna bżonn it-tama li tagħtina direzzjoni u nistaqsu lil nfusna imma aħna fejn iridu mmorru. L-għażliet li qegħdin nagħmlu bħala soċjetà, għażliet personali, fejn irridu mmorru? X'inhi t-tama tagħna? U t-tama tagħna se ddaħħalna ġo ħajt, allura mhix tama. Jew inkella se tagħtina prospettivi li hemm minn din id-dinja li tgħaddi. Kull ma nkiteb fl-Iskrittura fl-imoddi inkiteb għat-tagħlim tagħna. Biex bis-sabar u bil-faraġ li tagħtina l-Iskrittura ikollna t-tama. Dan il-kliem Pawlu kitbu meta kien ħabsi, ippersegwitat, li l-komunità li kienet ippersegwitata, li kienet itturufnata għall-għażla tagħha ta' Ġesu. U Pawlu l-Apostlu missierna isarra fit-tama tiegħu u taħutu l-insara dawn iż-żewġ kelmiet, sabar u faraġġ.
min ikollu t-tama iħabbat kemm iħabbat il-maltemp ikollu s-sabar, ir-reżiljenza, il-kapaċità li nkomplu li ma taqta' qalbek qatt u jkollok ukoll il-faraġ tal-qalb. Imma din il-direzzjoni trid tkun ukoll ibbażata fuq il-fidi fil-ħajja ta' dejjem l-aħwa. Ħafna drabi aħna meta nħarsu lejn ħajjitna nimxu ftit b'orizzont naqra limitati, x-xefaq ikun wisq qrib tagħna, naħsbu fil-kuntentezza tal-ħajja tagħna ta' issa. U ninsew li aħna qed nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbiralla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Meta Pawlu kiteb dawn il-kliem lil Titu, kienet jitkellem mill-esperjenza li diġà kellu. Għax hu ra id-dera tal-glorja tal-Kbiralla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu fit-triq ta' Damasku. Imma kien jaf ukoll li dik id-dera fit-triq ta' Damasku li bidlitlu ħajtu u li għarfitu li t-tama tiegħu falla hija wkoll it-tama f'Ġesu ta' Nażaret. Kienet stedina għal ħajja ta' dejjem. Min jittama vera u jaħseb fil-mewt ma jaħsibx xi ħaġa li ttemlu ħajtu, imma li hija bieb tieqa għal ħajja ta' dejjem. L-aħwa ejjew naħdmu biex dan l-appuntament ta' kull wieħed u waħda minna mas-Salvatur. Din it-tama ħinja tkun tassew laqa sabiħa, mhux frott tad-deċiżjoni li ntemmu ħajjitna qabel iż-żmien, jew inkella li ngħixu ħajja bla tama. Ejjew naħdmu biex meta niftakru fit-tmiem ta' ħajjitna fuq din l-art, qalbna tiftakar f'dik it-tama ħinja u jiena nbierek dak kollu li nagħmlu bħala soċjetà biex il-min qiegħed qrib id-destinazzjoni ta' din il-ħajja li hija ħajja ta' dejjem ikun imwieżen bis-sapport tagħna, bis-servizzi kollha meħtieġa, bl-imħabba tal-aħwa, mhux abbandonat, mhux imwarrab, imma rispettat, imwieżen, mejjun. U fatti l-Apostlu missierna imexxina lejn il-qofol tat-tama tagħna. Ma rridux li ma tkunux tafu jikteb lit-Tessalonkin fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li m'għandhomx tama. Ara, u jitkellem fuq il-mewt lit-Tessalonkin jgħidilhom ma rridkomx issewdu qalbkom. Ejjew nifhmuha di li aħna meta ngħaddu mill-mewt ta' min qrib tagħna nsewdu qalbna u nibku bħalma beka Ġesu quddiem il-mewt tal-ħabib tiegħu Lażru. Imma jekk m'għandekx it-tama tal-ħajja ta' dejjem, dak is-switt tal-qalb ma jintemm qatt. Il-faraġ tagħna jraħwa. Ja li aħna ngħaddu minn dak l-istar, minn dak il-velu għal ħajja ta' dejjem, maħniex weħidna. U dawk ħutna li għaddew li hemm mill-istar, mhumiex weħidhom. Aħna l-koll familja waħda fix-xirka tal-qaddisin.
ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfien. Din hija l-istedina tal-Apostlu Pawlu missierna fil-fidi din is-sena mqazza tal-grazzja. Ifirħu bit-tama, ifirħu li ħajjitkom għandha direzzjoni, hija Ġesu. Stabru għax it-tama met inti taf li qed tafda fil-kelma li ma tqarraqx bik, fil-kelma ta' min ħobbok li huwa Alla li mbierek. Li l-kmandamenti tiegħu anke meta jisfidawk jibqgħu kelma ta' mħabba, ta' faraġġ u ta' libertà vera. Allura it-tama tagħtik il-qawwa tistabar fil-hemm. Itolbu bla waqfien. Niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom jgħid lit-Tessalonkin. U fit-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom, il-fidi u l-imħabba. Il-ħidma li ġejja mill-fidi, it-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom. Niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom f'Sidna Ġesu Kristu quddiem Alla missierna. U għalhekk l-Apostlu missierna fit-tislima tiegħu lin-nies ta' Tessaloniki din il-frażi stupenda mimlija għerf u mħabba lejn Ġesu iżewwaq it-tliet virtujiet li għalmuna inħarsu lejn Alla. Il-fidi, it-tama u l-imħabba. Imma San Pawl l-Apostlu missierna jifhem li dawn mhumiex kwalitajiet biss tal-qalb, imma marbuta ma' deċiżjonijiet konkreti li jħarsu wkoll lejn il-proxmu. Niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom, fit-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom. Niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom. U dan l-awguru tiegħi lil pajjiżna. Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja. Jaqawwilkom qalbkom u jsaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Viva San Pawl missierna! Bil-Latin? Credo in unum Deum.
ħuti mdawlin bit-talim tal-Apostlu missierna San Pawl. Din is-solennità tan-nawfraġġju tiegħu fuq xtutna. Ejjew nitolbu l-ewwel nett il-grazzja li aħna li konna bla tama inħadnu t-tama f'Ġesu li għallimna hu. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li tilfu kull tama f'ħajjithom biex jiskopru l-faraġġ u s-sabar li tagħti t-tama f'Ġesu. Nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li l-mulejjiet isejħilhom biex jgħaddu għal ħajja ta' dejjem biex ma jaqtgħu qatt it-tama tiegħu tagħhom fih. Nitolbu. Nitolbu għal pajjiżna biex jagħżel dejjem li jagħti tama lill poplu tiegħu. Nitolbu. Nitolbu għal paċi għal tant popolazzjonijiet li ma baqalhomx tama fil-ħajja minħabba l-vjolenza u l-inġustizzja. Biex ikollhom il-barka ta' leaders, ta' mexxejja imqanqlin mill-imħabba u mis-sens komun. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej, inti laqqajtna ma' Pawlu li għarrafna ismek u l-imħabba tiegħek. Għatina l-grazzja li nkunu fidili li din is-sejħa li kontinwament ngħaddu mid-dlam għad-dawl. It-tama ta' ħajjitna bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek bratta ħajra l-bosta u bosta ġid li intfawwart fuqna bil-miġja tal-Apostlu missierna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem lil kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħali l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-għaġeb intrid l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur u għoġbok lil qagħda tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrinna l-fidi u l-missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda.
tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs rattil ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rattil ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tal-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli b'mod speċjali l-Apostlu Missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfri l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Arċipriet.
danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistgħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nofs, wieħed f'kull ġemb, wieħed fil-kappella tas-Sagrament u l-ieħor fil-kappella tal-Madonna tal-Karità.
Grazzi, Signor Alla, u għaffilli, Signor Alla. Qabel nejdu talba ta' wara tqarbin u jtina nisimaw l-antifona u jtina l-barka Monsignor Cisqof. Xtaqt l-għanet nirringrazzja l-eccellenza tagħha il-Ministru Bonnici qed jirrappreżenta l-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni, membri parlamentari oħra, konsillira, speċjalment laqda tal-Pawlini ma' l-kapitlu tagħmel il-festa tal-preżenza tagħkom hawn. Dan ifisser li għandna il-Prim Mħallef ukoll li għandna l-apparat tal-Istat ifisser li hija festa verament nazzjonali tal-Maltin kollha.
Pawlu nawfragu tana don l-inna l-koll u fidejna fil-responsabilta tana li din it-tama kif kellimna ċisqofna d-dua l-oħrajn. Xtaqt nagħmel avviż u nħabbar xi ħaġa. Bil-kortezija tal-Gazim Malti u tal-professur Kit Xiberras, fil-kappella ta' Santa Teresa hemm inkwatru bikri ta' Mattia Preti aktarx l-ewwel rappreżentazzjoni tiegħu tal-Apostlu Pawlu. Huwa interessanti ħafna min irid imbagħad wara jista' iżuru. It-ħabbira l-oħra hi li l-kapitlu aħna uritna dan il-patrimonju li huwa tal-kolleġjata, imma aħna ġieri bħala titlu huwa tal-kolleġjata, imma fil-verità jappartieni l-patrimonju komuni Malti. U għalhekk ir-responsabbiltà kbira tagħna hi li nirrestawrawh, nikkonservawh, ingawdu aħna, imma inħalluh il-ta' warajna. Il-għalx il-preżent kif ngħidu dejjem huwa misluf minna mill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Il-kapitlu diġà għamel ħafna ħaġa li għamel, imma mhux fit-tempju. Kenna il-palazz fit-Triq Sant'Ursula li kien ġie mis-sodalità tal-qassisin, ġie fidejn parroċċa, kienet sodalità hawnhekk issa spiċċata ġie fidejn parroċċa, kien jintuża bħala bank tad-dem. Illum l-ewwel ħaġa li għamilna fondi tal-parroċċa ta' benefatturi u tal-Planning Authority irranġajnieh huwa dar tal-komunità għaż-żgħażagħ Beltin kollha. Ma fdat fidejn iż-żgħażagħ tal-fondazzjoni kienu li jagħtu it-tagħlim. Dak l-ewwel biċċa xogħol li bdejna, ma mbagħad komplejna nieħdu ssib hawnhekk. Il-kapitlu kellu 150,000 nefaqhom kollha biex irranġa s-saqaf. Ma jidher xejn fis-saqaf, iġifieri l-ewwel rranġajna l-ġebel, waterproofing, eċetera, eċetera. Imbagħad bajnuna ta' ħafna nies jekk xwieħ għamlu li l-faċċata tal-sagristija, il-Ministeru tal-Infrastruttura, il-faċċata tad-dar parrokjali, il-Konfraternità tal-Karità, Fondi tal-Ewropa, il-Kappella ta' Santa Teresa u x'inkwatri wkoll bl-għajnuna tal-Malta Arts Council. Is-Soldata tal-Agunija, fundraising tagħha il-Kappella tal-Agunija. Permezz ta' Dun Charles Vella u benefattura għamilna anke il-Kappella tal-San Crispino San Crispiniano. Ġifieri aħna qed nippruvaw nieħdu ħsieb dan it-tempju. Blajnuna anke tal-Ministru Bonnici naslu wkoll biex nagħmlu il-faċċata u wkoll għandi talba pending quddiem il-Community Malta forsi wkoll tkun lesta il-faċċata bid-dawl ukoll. Però l-Pawlini, u ħanoħodhom fil-kelma lek qed inħabbar għas-sajjin, ħalli issa jagħmluha. Il-Pawlini ħarġu b'idea dil-ġimgħa u qed ngħidaw għax hawn il-Pawlini tal-bot u tal-qrib u twasslu l-kelma u qiegħed fuq it-television min jitħajjar jista' jgħinna wkoll. Il-Pawlini għaqda volontarja reġistrata se jwaqfu fond għar-restawr tal-kolleġjata. Naturalment għandhom il-kollaborazzjoni sħiħa tal-kapitlu, iktar ma jġibu flus, iktar nistgħu nagħmlu l-organi, l-kol, l-irħam, artifatti oħra, hemm ħafna, ma tispiċċax. Però huwa dmir tagħna binħarsu dan il-patrimonju komuni. Għalhekk nirringrazzjakom u min ikun jikkontribwixxi ikellem il-President ta' iftħu kont apparti, mux l-istess. Sur teżori. Tajb. Qed napprezza li l-Arċiprit quddiem l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż qed jgħidilna ħarsu l-liġi. Nagħtuh ċabċib ara tal-li qed jgħidilna nħarsu l-liġi. L-aħwa ejjew nitolbu t-talba tant għażiża għalina hija t-talba li tagħmilna Maltin l-innu Malti.
u Alla li tista' kollox, Inta kull sena tferraħna bil-tifkira tal-miġja tal-appostu missierna San Pawl fostra. Għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna, nibqgħu sħaħ fil-fidi li ġabilna u nitqawwew biex namlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għanuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Naslu fit-tmiem il-quddiesa mill-kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta, fjum il-festa tal-Apostlu missierna San Pawl. Permezz tal-wasla ta' San Pawl fostna niċċelebraw il-jum tal-Mamudija ta' Malta għax permezz tan-nawfraġġju tiegħu missirijietna semgħu għall-ewwel darba b'Sidna Ġesu Kristu, ftit snin biss wara t-tluħ tiegħu fis-sema. Infakrukom fil-ġublew tal-morda u l-persuni li jikkurawhom u li jieħdu ħsiebhom li se jsir b'quddiesa fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid għada it-3-11 ta' frar fl-10 ta' filgħodu. Aktar tarif dwar l-aċċess u parking minn ġublew.mt. Għal min ma jistax jattendi, din il-quddiesa se tixxandar fuq knisja.mt u Newsbook Malta. San Pawl, nitolbuk iżżomm idejk fuqna sabiex inkomplu nuru ħlewwa li ma bħala u nkunu ta' tama mhux biss bi kliemna imma anki b'għemilna ma' dawk kollha li niltaqgħu magħhom fit-triq tagħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.